Insellmilkom, illum it-3 15 ta' Diċembru. Nilqakom għal qudiesa u Rożarju mmexxija minn Dun Christopher Ellul li laħaq saċerdott 5 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu il-parabbola taż-żewġ ulied. Mulej, nisser f'qalbi x-xewqa li nagħmel ir-rieda tiegħek biex tiġi saltnatek fil-ħajja tiegħi. Isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Hekk l-ewwel qari nisimgħu mill-ktieb tal-Profeta Sofonija li ikellimna fuq ir-rasibsa li ma nagħtux widen kif ukoll xi drabi ikollna wkoll innuqqas ta' tama fil-mulej. Għalhekk ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna, narfu wkoll kemm il-darba websu rasna fil-ħajja tagħna, kemm ma nisimgħux il-kelma ta' Alla f'qalbna kif ukoll niddubitaw mit-tama fil-mulej. Għalhekk fiskiet narfu n-nuqqasijiet tagħna xi tħejjew kif jixraq għal din l-ikla tal-mulej. Nistqall Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li għadnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, Inti għamiltna ħolq ġdid permezz ta' ibnek il-waħdini. Ħares bit-tieba lejn l-emil tal-ħnina tiegħek u fil-miġja ta' ibnek naddafna minn kull ħażen tal-imoddi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien ma' l-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Profeta Sofonija. Dan jgħid il-mulej, ħażin għaliha għar-ras jibsa tagħha, għat-tinġis tagħha, il-bert li taħqar. Għas-sejħa ma tatx widen, inqas ma ħadet għat-twiddib li kellha. Hi ma riditx tittama fil-mulej, lanqas ma resqet lejn Alla tagħha. Għax jiena mbagħad li l-poplu nerġa' nagħtihom diskors bla erq biex isem il-mulej il-koll isejħu. Jaqduh qalb waħda. Mixtajta l-oħra ta' xmajjar fkus sa truf ta' tramuntana. Jadurawni l-poplu imxerred tiegħi u jġib l-offerta tal-qmuħ tiegħu. Int ma tibqax imħawda dakinhar għall-emil kollu tiegħek li bih qomt kontrija. Għax jiena mbagħad inneħħi minn ġo nofsok lil dawk fost niesek li jsibu lena tagħhom fil-gburija. U int ma żżidx titkabbar fuq l-għolja imqazza tiegħi. U nħalli f'nofsok poplu umli u mċekken. U f'isem il-mulej ifittxu l-kenn, dawk li jifdal minn Iżrael. Ma jagħmlux ħażen, ma jgħidux kliem ieħor u l-sin qarrieq ma jibqax iżjed f'ommhom. Hekk li joqogħdu jiraw u jistrieħu bla ma jbeżżagħhom ħadd. Il-kelma tal-mulej. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierek il-mulej tifirħu dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu.
dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqret minn fuq l-art tifrikithom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, mid-dwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Qrib l-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk b'ruħhom mifnija. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu. Kull min jisken fih ma jkollux xi patti. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Ejja mulej, la tiddawwarx, aħfer id-dnub tal-poplu tiegħek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjugħ tal-poplu: Intom x'jidrilkom? Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Resaq fuq il-kbir u qallu: Ibni, illum mur aħdem l-għalqa ta' dwieli. U dak qallu: Ma rridx. Iżda mbagħad biddel il-fema u mar. Resaq fuq l-ieħor u qallu l-istess. Ara nisejjer sidi, qallu dan, u ma mar xejn. Min minnhom it-tnejn għamel kif rid il-missier. L-ewwel wieħed weġbuh. Qalilhom Ġesu: Tassew ngħidilkom li l-pubblikani u n-nies ta' triq deħlin qabilkom fis-saltna ta' Alla. Għax Ġwanni ġie għandkom miexi fit-triq tal-ġustizzja u intom m'emmintuhx, iżda l-pubblikani u n-nies ta' triq emnuh. U għalkemm intom rajtu dan kollu, bqajtu sal-aħħar ma biddiltux il-fema tagħkom u ma emmintuhx. Il-kelma tal-mulej tifħi lilek Kristu. X'inhu huwa l-importanti fil-ħajja li ngħid iva ħanagħmel hekk imbagħad ma nagħmel xejn? Jew inkella nagħmel dak li għandi nagħmel, dak li huwa mistenni minni. Bl-Ingliż ngħidu actions speaks louder than words. Bil-kliem nistgħu ngħidu ħafna xorti, imma l-importanti li iwettquhom bil-fatti. Għax bil-kliem ngħidu ħafna affarijiet imma mbagħad jista' ma jsir xejn. Ġesu stess f'dan l-istess Vanġel ta' San Mattew jgħidilna mhux kull min jgħidli mulej jidħol fis-salta ta' smewiet, imma min jagħmel irda ta' missieri. Kif ħanarfu x'inhi allura rida tal-missier? Narfuha billi ngħixu s-sejħa tagħna kulħadd skont il-vokazzjoni tiegħu. Jiġifieri kemm fil-familja, kemm fiż-żwieġ, kemm fis-saċerdozju, kemm fil-ħajja lajkali, il-kol kemm aħna għandna din is-sejħa. Sejħa li ma ssirx biss bil-kliem, imma li wettquha wkoll fl-affarijiet kurrenti tal-ħajja. Fl-aħħar mill-aħħar hija wkoll din l-ubbidjenza. L-ubbidjenza mhux li tobdi għax bil-fors, imma l-ubbidjenza din il-kelma li tfisser għalina li tisma' b'mod attent, li taraf b'mod attent dak li Alla jrid minnek, li taraf il-vuċi ta' Alla fit-talb tiegħek, fis-smigħ tal-imħabba vera, li taraf il-vuċi interjuri li ngħidu aħna wkoll hekk il-kuxjenza. Sofonija jgħidilna fl-ewwel qari tal-lum li nfittxu il-ken tagħna fil-mulej, infittxu din l-imħabba tagħna fil-mulej, infittxu li narfu s-smigħ allura fid-dar ta' Alla, fil-ken tal-qalb tal-mulej. Għalhekk eżis ejjew infittxu li nitwaħdu mal-qalb ta' Alla, nitwaħdu billi nafdaw ħajjitna aktar fidejh. Fil-salm tal-lum tlabna wkoll dan il-fqajja li jisma' s-sejħa tal-mulej u jimxu warajh, jagħmel dak li Alla jrid minnu.
Ejjew aħna wkoll infittxu li ngħixu b'mod konkret. Ġesu jitkellem ċar fil-Vanġelu, jistgħu jkunu il-Pubblikani, jistgħu jkunu wkoll nista' triq li jidħlu qabilna fil-ħajja ta' dejjem. Hekk jew aħna wkoll narfu dill-imħabba lejn kulħadd. Ma npoġġu l-ħadd fil-garżella, ma niġġudikaw il-ħadd, ma npoġġux tikketti, imma nfittxu li npoġġu l-imħabba ta' Alla għal kull persuna. Mhux biss bil-kliem, għax bil-kliem kif ġajedna nista' ngħidu ħafna affarijiet. L-importanti ngħixuha b'mod konkret fil-ħajja tagħna f'din l-ubbidjenza sħiħa lejn Alla. Marija li tallimna din l-imħabba vera. Marija tallimna din l-ubbidjenza. Marija tallimna ngħixu din it-triq li fl-aħħar mill-aħħar aħna wkoll naslu biex ingawdu l-ħajja eterna. Jalla dan il-milit li ġej fuqna ikun mhux biss ċelebrazzjoni li tispiċċa, imma ikun verament b'mod ħaj, azzjoni li fuq u aħna wkoll infasslu l-ħajja tagħna, li f'qalbna aħna wkoll ninkarnaw lil Ġesu Kristu. Ejjew nitolbu lil Alla missierna biex jeħlisna mill-preżunzjoni li biha nimtlew rasna li aħna nies ġusti u maqdu l-ħutna. Għalhekk nitolbu ejja mulej biex teħlisna. Ejja mulej biex teħlisna. Kull meta nemmnu li m'għandniex bżonn tiegħek f'ħajjitna, nitolbu. Ejja mulej biex teħlisna. Kull meta nemmnu li aħna aħjar mill-oħrajn u niġġudikawhom, nitolbu. Ejja mulej biex teħlisna. Kull meta niċħdu l-verità biex nagħmlu dak li jaqbel lilna fil-mument, nitolbu. Ejja mulej biex teħlisna. Kull meta nagħlqu qalbna għal bżonnijiet ta' ħutna, ejja mulej biex teħlisna. Jew fiskil ukoll aħna wkoll irresqu it-talbiet u l-intenzjonijiet tagħna. Ejja mulej biex issalva id-nubiet tal-poplu tiegħek għax inti qrib lejn kull min isejjaħlek u ma titlaqx il-għajt tal-foqra tiegħek. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Taffimu lej il-kollha tiegħek il-qattal b'qumli u s-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwaslux il-merti tagħna għatina lajnuna int fil-ħdina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew u roddulek ħajr. U nerfgħu lejk l-innu ta' tifħir u l-barka u Alla missiel ta' seta' bla qis. Bidu u tmiem ta' kollox. Int ħbejtilna l-jum u s-sija meta Kristu ibnek, sit u mħallef tal-istorja għad jidher ġej fuq is-sħab tas-sema. Imlimbes bil-qawwa u s-sbuħija f'dak il-jum tas-sebħ u ta' blaża. Iġib is-sura ta' din id-dinja u jkun hemm sema ġdid u art ġdida. Għalissa u jiġi jiltaqa' magħna f'kull bniedem u f'kull żmien sabiex aħna nilqgħuh bil-fidi u bl-imħabba nagħtu xhieda tat-tama ħinja tas-saltna tiegħu.
Fl-istennija tal-aħħar miġġa tiegħu flimkien mal-anġu l-qaddisin bleħen wieħed nagħmlu l-innu ta' tifħir u glorja u bla qiegħda intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għola ta' smewwiet. Qaddis tassew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol għalik laħal kalċ reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. U miċ-ċekon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisew wieħed li jenna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Ġew li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-daw tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għat l-inna wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem, flimkien mal-Verġ Imqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew aħna wkoll bil-fatti mhux biss bil-paroli nersqu quddiem Alla u nsejħulu bħala missier tagħna. Għalhekk nitolbuh. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu l-ħati għalina. Għaddaħannix fit-tiġrib, iżdeħ lista mid-deni. Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha stimu l-għaqda li inti trid fiha. Inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan huwa dak li jneħħi d-dnubiet tad-dinja.
Ħejnin dawk li ma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ħadna dal-ikel tas-sema, fiċ-ċokontan nitolbuk mulej biex bissem li nieħdu f'dal-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jbarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej Nroddu ħajr lil Alla. Isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' tal-tana, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja l-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu.
kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jismat tal-tana, Ġesu li twet għalina u li tukun liben tijak bħanna. O Ġesu tijaj jaħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġana l-erwih kolla, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tijak. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tad-batija, ta' Ġesu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u għereq l-araq ta' den. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li trid int kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu twet għalina u tkun liben tijak bħanna. O Ġesu tijaj jaħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġana l-erbiħ kolla, speċjalment dawk li għandhom bżonn l-aktar tal-ħnina tijak. Naħsbu fit-tieni misteru minn tad-batija, meta Ġesu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missirna li jinti fis-smewit għaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulejmijak,
imbirka inti fost in-nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu twilet għalina u rrit ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħrista minn nar tal-infern, ħulġana l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fit-tret misteru minn tadbatija ta' Ġesu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk fl-art. U biżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik ismat tal-tana, Ġesu twet għalina biex kull liben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġana l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fit-drabba misteru minn tadbatija ta' Ġesu kien mobbi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif is-semek fl-art. U biżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Eslima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Eslima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Eslima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Eslima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Eslima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Eslima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Eslima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier l-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu twittarim xkull l-ben tijak bħanna. O Ġesu tija jaħfrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern. Xulġana l-erwiħ kolla, l-aktar dawk l-għandhom bżon taħnina tijak. Naħsbu fl-aħħar misterju minn tal-batija, meta Ġesu kien imsala fuq is-salib u għatlet sijat ta' agonija miet. Missierna li jinti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi satnatek, ikulli titint kif is-semeda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina l-lum, naħfrinna d-dubietna bħal ma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Islima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirek int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missier l-Ibn u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu twilet għalina biex kull ben tiegħek bħalna.
Orġu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħurġana l-erwieħ kol aktar dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Salve Reġina, slima lik sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana. Slima lik li lek ingħajtu, għaliex aħna nturufnati u biteva. Li lek nitnedu. Aħna nikpurhom fi fejdana Witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lina dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frotti imbierek tal-ġub tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Torbu skont l-intenzjoni tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewwiet qaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-semeda fl-art. U biżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mlek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu għall-erbaħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistriħra dejjem. Id-dawt dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħra dejjem. Id-dawt dejjem jiddi lilhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Għatijom u mulej il-mistriħra dejjem. Id-dawt dejjem jiddi lilhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. En Alina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. En Alina. Spiritu qaddis Alla. En Alina. Trinità qaddisa Alla wieħed. En Alina. Imqazza Marija. Itlob Alina. Imqazza Umm Alla. Itlob Alina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob Alina. Om ta' Kristu. Itlob Alina. Om il-Knisja. Itlob Alina. Om tal-ħnina. Itlob Alina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob Alina. Om mit-tama. Itlob Alina. Om li żjed safja. Itlob Alina. Om li żjed nadifa. Itlob Alina. Om muxebba. Itlob Alina. Om bla teba. Itlob Alina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob Alina. Om tal-aġeb. Itlob Alina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob Alina. Om ta' min ħalaqna. Itlob Alina. Om ta' min salvana. Itlob Alina. Xebba kollok għaqal. Itlob Alina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob Alina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob Alina. Xebba kollok seta. Itlob Alina. Xebba kollok ħnina. Itlob Alina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob Alina. Mera ta' qdusija. Itlob Alina. Tron tal-erf. Itlob Alina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob Alina. Ammara tal-Ispiritu Santu. Itlob Alina. Ammara ta' kull grazzja. Itlob Alina. Ammara ta' kull tieba. Itlob Alina. Warda mistika. Itlob Alina. Tori ta' David. Itlob Alina. Tori ta' Lavorju. Itlob Alina. Dar ta' Deb. Itlob Alina. Arka ta' rab ta' ġdida. Itlob Alina. Bib ta' sema. Itlob Alina. Kewba ta' filgħodu. Itlob Alina. Saħħa tal-morda. Itlob Alina. Kem tal-mitinbin. Itlob Alina. Faraġ tal-immigranti. Itlob Alina. Faraġ tal-imniktin. Itlob Alina. Għajnuna tal-insara. Itlob Alina. Sultan tal-anġli. Itlob Alina. Sultan tal-patriarki. Itlob Alina. Sultan tal-profeti. Itlob Alina. Sultan tal-appostli. Itlob Alina. Sultan tal-martri. Itlob Alina. Sultan tal-konfessuri. Itlob Alina. Sultan tal-verġni. Itlob Alina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob Alina. Sultan għamnista minn l-ewwel teba. Itlob Alina. Sultan għamtella s-sema. Itlob Alina. Sultan tal-Rużarju mqaddes. Itlob Alina. Sultan tal-familja. Itlob Alina. Sultan tal-paċi. Itlob Alina. Ħaruf tagħla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tagħla li tneħħidnu bit-tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tagħla li tneħħidnu bit-tad-dinja. En Alina. Tlop Alina qaddisa Umm Alla biex ikun jisħalna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li jenna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u l-ġisem
u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa u intlaqwa fost il-qtaj tas-sema. Idfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. Santu Roccu, itlob għalina. San Paul Missirna, itlob għalina. San Publiu, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, itlob għalina. Beata Adiodata Pisani, itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Allalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkir tal-passjoni tiegħek għatina, nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-santan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għall-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artan. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Għam. Imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli qaddisin kollha tiegħu.
naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà, b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti, huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew billi ċempel fuq 21 24 1281 għal aktar dettalji. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa, bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Insellmilkom.